Hello tfal! Illum qed tarawni li libsa xi ħaġa differenti. Jiena li hemm illum libsa dal-kappell ikkalibrat li propju ħareġ minn dan il-ktieb li jismu Il-każ tal-kappell ikkalibrat. Irrid nirringrazzja l-Marija Muscat li għamlet li dal-kappell u issa min semma l-isem ta' Marija Muscat jekk tfittxu f'dal-ktieb se ssibu xi ħaġa li tintrabat magħha, ma tridu taqrawh biex tkunu tafu. Dan il-ktieb iddisinjatu Mariża Attart, għandu illustrazzjonijiet sbieħ ħafna u llum nixtieq li naqralkom biċċa minnu biex tibdew tieħdu idea tiegħu. U dan il-ktieb jibda xi ħaġa hekk. Int, żomm ftit, iqaf naqra. Ħoj, qedlek stenna. Le, tnaqqar xi mnieħrek ta'? Le, mhux timsaħ subajk mal-ktieb? Ja. Mela qaraw x'qed nifhem sew. Xi ħadd jiġi minnek qabad u xtralek ktieb. Tawlek xaleluq sninek ukoll, jew iwrittu. U qed narak ta' kif għandek il-ktieb f'idejk jiftillek taqbad taqrah kif ġiġi. La bonġu, la saħħa, la kif inti, la min inti u minn fejn ġejt. U hekk taħseb li sewwa. Dan il-ktieb tiegħi u nikmandah kif irrid jien. Fimt? Issa li forsi ma tafnix u jien forsi ma nafekx imma u x'inhu u kif inhu irridek timsaħ subajk hawnhekk qabel tibda tqalleb dan il-ktieb. Min jaf kemm għandek ċikkulata u ħamrija u seba ma' subajk. Imsaħ subajk u nibdew. Ekk, issa nistgħu nibdew minn x'imkien. Jiena il-kapural Kukkarda Kuċċardi. Ara ma jfettillekx titħaq għax noħroġ għalik u narrestak. Jien, tridu ma tridx se nirrakkuntalek din l-istorja se titqanna bija mill-bidu sal-aħħar net jiġifieri. U għandek tkun taf li f'kull ktieb li hemm fid-dar tiegħek hemm xi ħadd bħali jirrakkonta l-istejjer. U meta ma jkunx qed jirrakkonta, joqgħod bajnejh miftuħin beraħ jiflik, isegwi kull pass li tagħmel, jara li ma tiksirx il-liġi u li tikol iċ-ċiċri u li timsaħ subajk kull darba li mqar jiftillek u jgħaddilek l-iżgħar tal-iċken ħsieb li tiftaħ ktieb u taqrah. Konna qed ngħidu li Mara kif nissejtni, fakkarni ftit. Iva, konna qed ngħidu li jiena il-kapural Kukkarda Kuċċardi. L-ewwel, kapural ikun uffiċjal fl-armata. It-tieni, Kukkarda qisha fjuretta magħmula miż-żigarelli u bħala rbaħt kemm il-waħda. It-tielet, Kuċċardi ġej minn tip ta' għasfur, il-kuċċart. Li għafuni bħala mustaċċuna x'ninqala biex insolvi każijiet ikkumplikati u għax għandi mustaċċi ma jispiċċaw qatt. Nieħu ħsieb is-sigurtà, s-sanità, s-sandliet u kull tip ta' ħwejjeġ oħra f'maxta. Għajnejja l-blu tas-sema, xari l-oranġa tal-larinġ, idejja twallasta ta' xkupa u qasir daqs katuba. Zaqqi dullija fir-rebbija, difrejja puliti u idnejja uniti. Inħobb kollox kważi f'postu u niekol minn kollox. Inħobb l-aktar iż-żejt bil-ħobs u t-salza bl-ġin ismar moqli. Il-ktieb favorit tiegħi Alice fl-Art tal-Eġubijiet u l-karattru favorit tiegħi il-kappellu miġnun. Lena tiegħi jinsaq il-pjant inħit nosserva l-asafar immexxi l-klieb tal-kaċċa u nnaddaf il-kċina. L-ikber iktar nixtieq nilħaq ġeneral tal-Gżejjer Allegri magħrufa s-sajt u s-sewqan. Nobod nimxi, niġri, nitla u kull verb ieħor li jfisser li rrid niċċaqlaq b'saqajja minn post tal-ieħor. U issa li taf x'isimni xi ħaġa fuq nistenna li tintroduċi lilek innifsek f'123, jiġifieri wieħed ngħid tlieta. Kelma bl-eżatt għax m'għandix ħin x'naħli kif għamilt jiena. Ara l-ieħor mhux qed jemminni. Anke l-oħra, u rara kif veru 123 kelma użajt. Tista' wkoll tuża 123 aġġettiv imma fil-każ użani qabel ħalli sa dan it-tant nieħu nasa. Tajjeb, lesta, lest. Mela ra, la tħalt fil-ktieb tiegħi ir-regoli nagħmilhom jien u jmorru xi ħaġa hekk. Regola numru 1, dawwar il-paġni bil-galbu.
Regola numru 2, aqra kelma kelma. Regola numru 3, kull darba li tinserta l-kelma kappell, aqra b'vuċi għolja u bir-rispett kollu. Regola numru 4, ma tistax titħaq bil-mustaċċi oranġo. Regola numru 5, nista' nitħaq bik meta irrid jien. Regola numru 6, għamel li trid. Regola numru 7, regola numru 6 ma toġġ. Regola numru 8, tawwiċ il-paġna biex timmarka fejn wasalt u uża werrejja. Regola numru 9, poġġi l-ktieb fejn ma jilħquhx il-klieb. Regola numru 10, kif tlestim il-ktieb tista' tilbsu kappell. Proset għalik, ma smajtekx tajjata, erġa' mur aqra regola numru 3. Rajtx? Nittama li din tal-ewwel u tal-aħħar. Kappell, kappell! Trid tajjata ja ħasra, ara tiegħi kemm hu gustus. Qisu kukkarda pariċismi. Issa mhux aħjar nibdew. Tlaqna. U jiena se nitlaqkom hawnhekk u nħallikom ma' dan il-ktieb u nittama li tixtruh u tieħdu gost taqrawh u fl-aħħar mill-aħħar tagħmlu wkoll minnu kappell.